Mill-bidu tal-2022 ġimgħa wara ġimgħa, triq wara triq, rajna persuni jmutu f'inċidenti traġiċi ta' traffiku. Bl-aħħar fatalità jumejn ilu, żagħżugħ Sudanis ta' 24 sena. Sal-ewwel 4 xhur tas-sena pajjiżna diġà ra telfa ta' 12 il-persuna. Bl-ewwel fatalità sseħħ fit-2 ta' Jannar fejn anzjana ta' 80 sena sfat imtajra fil-Ħamrun. Tibqa' msemmija żgur it-telfa tal-fundatur ta' Puttinu Cares, Victor Calvania, li spiċċa mtajjar waqt li kien qed jiġġoggja fil-qawra u miet fl-4 ta' Jannar. Każ simili seħħ fis-26 ta' Frar meta raġel ta' 50 sena ntlaqat minn vettura meta kien qed jiġġoggja fit-triq l-Mdina direzzjoni lejn Santa Venera. U f'inqas minn xarejn wara pajjiżna ra inċident ieħor fejn daqs 60 wara il-vittma tal-inċident tilef ħajtu fl-isptar Mater Dei. L-iktar każ riċenti ta' mewt fit-toroq Maltin kien fit-19 ta' April fejn is-Sudanis ta' 24 sena safa mtajjar u miet ftit tal-ħin wara l-inċident li seħħ fil-Marsa. Ftit ġimgħat qabel, propju fit-3 ta' Frar, ħaddiem safa wkoll imtajjar minn trakk waqt li kien qed jgħin kollega tiegħu idawwar fit-triq dejqa. Persuna oħra li tilfet ħajjitha waqt il-ħin tax-xogħol kien sewwieq ta' mutur li kien għaddej minn Aldomoro fis-16 ta' Frar u spiċċa intlaqat minn ammont ta' metall li waqaf fuqu wara li jeleb trakk. U ftit jiem wara, propju fis-7 ta' Marzu, raġel ta' 38 sena li wkoll kien qed iwassal l-ikel miet jumejn wara inċident li kellu ma' trakk. Sewwieq ta' mutur ieħor li tilef ħajtu raġel li kellu impatt ma' van fit-2 ta' Frar u xahar wara li sewwieq ieħor ta' mutur żagħżugħ ta' 28 sena ukoll miet f'inċident ta' traffiku. Fil-5 ta' Marzu miet żagħżugħ din id-darba ta' 20 sena meta telef il-kontroll tal-karozza b'riżultat li baqa' dieħel f'siġra fil-Baħrija. Dan filwaqt li anzjan ta' 66 sena tilef ħajtu fil-post tal-inċident wara l-vettura baqgħet dieħla fis-serkin tiegħu li kien qed jinsta qudiemha fir-Rabat fil-11 ta' Marzu. Dawn l-inċidenti kollha juru żieda meta mqabbla mal-2020 fejn kellna żewġ imwiet fl-ewwel kwart tas-sena u ferm aktar mis-sena l-oħra meta kellna vittma waħda biss fit-toroq Maltin.